il-Prim Ministru ħela sena u għadu iwebbes rasu. Għadu iwebbes rasu u ma jsejjaħx emerġenza nazzjonali fis-saħħa pubblika għaliex ma jridx lill-awtoritajiet tas-saħħa jingħataw poteri addizzjonali biex jieħdu dawk id-deċiżjonijiet li hemm bżonn jittieħdu mill-aktar fis. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet b'reazzjoni għal miżuri li tħabbru mill-Prim Ministru Robert Abela. Din l-emerġenza nazzjonali trid tissejjaħ mill-aktar fis sabiex ma jkollniex għalfejn li jittieħdu miżuri aktar drastiċi. Bernard Grech saħaq li hemm bżonn li l-awtoritajiet tas-saħħa jerġgħu jingħataw poteri addizzjonali sabiex jieħdu dawk id-deċiżjonijiet li hemm bżonn jittieħdu mill-aktar fis u mingħajr il-bżonn tal-approvazzjoni tal-politiku. Huwa qal li rġajna assistejna għal gvern li mhux biss jinsab fi kriżi, iżda issa ġab lil pajjiżna fi kriżi bla preċedent għax għandna Prim Ministru rasu qiebsa u pikus. Illum reġa' għandna konferma li l-pandemija tal-COVID ħarbet mill-kontroll ta' Robert Abela. Ma ħarbix b'kombinazzjoni. Kif jgħid il-Malti li t-teżra taħsad. Bernard Grech qal li konsegwenza ta' dan kollu qed iħallsu l-familji Maltin u Għawċin, in-negozji u l-anzjani. Il-każi rekord li kienu reġistrati qed iwasslu għal kollass tas-servizzi tas-saħħa, kollass fis-settur tal-kura intensiva, fis-swali tal-isptarijiet u fis-servizzi tal-emerġenza. Chaos sħiħ. Management by crisis. Bi Prim Ministru li otor taħt il-pressjoni li fil-mument tal-bżonn sparixxa. Quddiem dan kollu Bernard Grech qal li hemm bżonn li pajjiżna jkollu politiċi maturi u kompetenti. Dan hu il-mument li jitlob politiċi maturi u kompetenti. Politiċi li jiddeċiedu konvinzjoni u mhux konvenjenza, imma li jiddeċiedu fuq il-pariri tal-esperti u mhux fuq dak li jaqbel lilhom. Marija Franca Lanza, Għannet News. Li jażlu mhux skont dak li jaqbel